Rapport tal-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali fil-Parlament jiżvela li fin-nuqqas ta' divorzju il-liġi tal-koabitazzjoni mhijiex ser tapplika għan-nies separati għaliex il-liġi preżenti ta' żwieġ tobblika il-fedeltà sakemm wieħed imut minkejja li jissepara. Il-moviment iva d-divorzju iva żwieġ semma kif Malta hawn rata ta' 30% ta' żwieġijiet imkisrin, filwaqt li fl-Irlanda fejn diġà hemm id-divorzju hemm rata ta' 15% tkissir ta' żwieġijiet. Il-moviment ċaħat li huwa favur l-abort u qal li hemm ħafna pajjiżi fejn daħal id-divorzju iżda qatt ma daħal l-abort. Anzi, huwa fil-Filippini l-unika pajjiż fid-dinja apparti Malta fejn m'hemmx divorzju li bħalissa qed jiddiskutu l-abbozz tal-liġi għat-dħul tal-abort. Deborah Xkembri spjegat kif il-qorti ser tosserva l-interessi tat-tfal meta tirregola l-ftehim tad-divorzju. Minkejja li f'ċertu ftehim ta' separazzjonijiet ikun hemm klawżola li t-tfal ma jistgħux jersqu lejn il-partners tal-ġenituri mifrudin tagħhom, din il-klawżola ma tistax tkun infurzata fil-qrati li f'meta partner ta' ġenitur ikun ta' dannu għat-tfal. L-istess proċedura fil-qrati ser tintuża fid-divorzju. Evarist Bartolo semma l-każ toħtu li hija residenti l-Ingilterra u bekk ma setax tivvota f'dan ir-referendum. Minkejja li tista' ġib id-divorzju minn barra u terġa' tiżżewweġ qatt m'għamlet dan għax temmen fil-viti tagħha. Iżda għalli joħtu hija favur il-liġi tad-divorzju għaliex ta' id-dritt tal-għażla.